Qed tiġi implementata miżura ewlenija tal-baġġit tal din is-sena dik li tissaħħaħ il-preżenza tal-pulizija fil-komunità favur aktar sigurtà permezz ta' rwoli ġodda f'taqsima msejħa Police Patrol and Community Security Support Officers. Xogħol dawn l-uffiċjali hu li jissorveljaw it-toroq partikolarment żona fejn ikunu stazzjonati tant li jidraw lin-nies fil-komunità u bekk dawn irabbu l-fiduċja fihom. Dawn l-uffiċjali mhux se jkunu jistgħu jagħtu ċitazzjonijiet, jarrestaw jew jinvestigaw, iżda xogħolhom hu li jissalvagwardjaw it-toroq. Permezz ta' din il-ħidma bekk ikunu jistgħu jidentifikaw il-problemi fil-lokalità li bihom jinformaw direttament lill-pulizija tal-komunità li diġà qed jaħdmu tajjeb minn ġew mifruxin mal-pajjiż kollu. Tkellimna dwar dan ma' Supretendent Joseph Busuttil li spjega kif dan ir-rwol u estensjoni u mhux se jieħu post l-uffiċjal fir-rwol tal-pulizija tal-komunità. Ħajrapportaw imbagħad lill-Pulizija tal-Komunità sabiex il-Pulizija tal-Komunità jaraw kif se jagħmlu biex isolvu dik il-problema. Eżempju żgħir huwa ikunu qegħdin jippatroljaw it-triq u jaraw xi bandli x'imkien pereżempju jkun hemm antisocial behavior u problemi f'dak il-bandli, jinformaw lill-Pulizija tal-PPCSOs, il-PPCSOs jinformaw lill-Pulizija tal-Komunità, il-Komunità tal-Pulizija tal-Komunità mbagħad jaraw kif se jsolvu dil problema. Spjega kif dawn il-problemi jistgħu jiġu solvuti eżempju permezz ta' aktar dawl, aktar sorveljanza jew inkella billi postijiet pubbliċi jingħalqu wara ċerti ħinijiet. Żied jgħid li permezz ta' din is-sistema ir-riskju se jiġi identifikat u se jissolva aktar malajr. Maħniex qed nivvintaw ir-rota aħna. Dan kunċett l-ewwel nett il-community policing li għandna Malta huwa bbażat fuq il-kunċett ta' community policing li hemm ġewwa l-Ingilterra. L-Ingilterra wkoll għandhom daw huma jsejħulhom PCSOs u jaħdem diġà ġew l-Ingilterra b'dan il-mod. U aħna qed nadattaw l-istess mudell qed nagħmlu hekk biex inżidu l-infurzar, inżidu iktar biex aħna nkonna aktar pulizija fit-toroq u nkunu aktar proattivi għal crime. Is-Supretendent Busuttil żied jispjega li lan u li titwaqqaf il-kriminalità qabel ma sseħħ. Lan tagħna huwa li nipprevenu milli jsir il-kriminalità. Allura bekk aħna ħanassistu kemm lill-korp tal-pulizija in ġenerali għax naqsu l-kriminalità allura huma jkun jistgħu jeffokaw iktar fuq il-kriminalità li hemm u li ma tistax tnaqqasha kompletament. U fl-istess ħin ħankunu ta' servizz ukoll għall-komunità għax laħal naqsu l-kriminalità, in-nies hemm barra ħajkunu iktar safe. Tlabnieh ukoll jagħti spjega ta' kif wieħed jista' jingaġġa ruħu f'dan l-irwoll. Bħalissa hemm l-applikazzjonijiet online, tidħol fuq il-portal tal-Pulizija jew fuq il-Facebook page tal-Pulizija ta' Malta, tista' timla l-formula minn hemmhekk u tapplika. Kull ma għandek bżonn inti school leaving certificate, ovvjament imbagħad ħajsiru l-interviews u ħajsir kors l-Akkademja tal-Pulizija sabiex ikun jistgħu jiġu ngaġġati.